waqt il-brejk. Hello, bonġu, jien Katalina, inċismek. L-odwa tajba, jien Alice. Għandi pjaċir Alice, minn fejn int? Jien mill-Italja, u int? Jien minn Spanja, ġejna Malta s-sena l-oħra. Kemm għandek żmien? Jien għandi 13 sena, u int? Jien għandi 12 sena u noqgħod ir-Rabat. Int fejn toqgħod? Jien noqgħod il-Qawra. Xi fuq l-ikel tiegħek? X'qed tiekol? Dak ġin carbonara huwa l-ikel favorit tiegħi. X'inhu l-ikel favorit tiegħek? L-ikel favorit tiegħi huwa t-tiġiġ u patata għall forn. Jien tgħidx kemm inħobb insajjar? X'inhu l-passatemp tiegħek? Jien inħobb impenġi u l-kulur favorit tiegħi huwa l-iswed. X'inhu l-kulur favorit tiegħek? Il-kulur favorit tiegħi huwa l-aħmar. Aħjar immorru lura fil-klassi għax il-brejk spiċċa. Narak għada fil-brejk. Narak, saħħa.